ta' 17 sena bdejt nikkompeti fil-competitions lokali ta' Malta. Mbagħad inti ovvjament dejjem jintażel it-tim nazzjonali minn daw l-aħjar nies jintażlu l-ewwel kont fil-junior team. L-ewwel darba li kompetejna WEX. WEX hija World. Qabel ma morru barra. Tlaqna Malta, spjegana naqra il-kompetizzjoni, kif tiffunzjona, xieġi. Le, dana bażikament issir. Biex inti tispiċċa fin-national team. Issir competition kienet issir kull sena. Sewa. Lokalment jiġifieri jidħol min irid minn ovvjament ċef professjonali li jaħdmu fil-hotels u fil-ristoranti. U issir competition, jagħmlu competition differenti, jiġifieri jkun hemm lamb dish, pork dish, u mbagħad competition timijiet ħafna varjazzjoni kbira fuq savory, fuq desserta, fuq static jiġifieri jagħmlu butter carving, ice carving, chocolate, marzipan, pastiljaġ, jiġifieri sections differenti, dawk għall-pastries. U inti dejjem u bat tagħżel l-aħjar nies, ovvjament ikun hemm it-tim nazzjonali u jkun hemm il-backup team. Min jiġġudika? Jkun hemm ġurija, ovvjament tiġi mistiedna barranin dejjem, u mbagħad meta bdejna nitalmu bdew nindaħlu xi Maltin ukoll, min ikun ovvjament għamel is-suċċess, jien ġieli kont wieħed minnhom. U bdejt ta' 17 kompetejt l-ewwel darba, u għajsluni mat-tim nazzjonali, mal-junior team ovvjament, u morna nikkompetu. Issa, barra minn Malta nikkompetu WEX, competitions kull pajjiż jagħmel competitions tiegħu. Ma WEX hija World Association of Chef Society. Isa ngħidu l-FIFA tal-futbol di. L-aqwa timijiet nazzjonali jikkompetu f'dil competition. Hemm competitions partikolari, eżempju il-Grand Prix ġo Scotland. World Cup tat-tisjir issir ġo Luxembourg. Olympics issir fil-Ġermanja. Your turn jaw. Jisimha Olympics? Jisim Olympics. Tat-tisjir. Joħorġu l-ktieb, jkun hemm 32 pajjiż mid-dinja u nikkompetu. Ovvjament, fil-bidu meta bdejna ma konna nafu xejn. Ġivonna mmorru naqgħu ċajt. Ftit bl-isbalji tagħna u nsaqsu titla bdejna nitalmu. Ġiġi tlajt u għajta ċajt? Spjegalina kif ta' ċajt dak il-kuntest. Mur, bażikament ma terbaħ xejn. Ma tieħu xejn. Assikurax, ovvjament inti mhux tellieqa, tikkompeti għal-livell tiegħek. Ġifieri tista' inti għandek merit, bronze, silver jew gold. Nistgħu jiena u inti nikkompetu nieħdu 2 gold. Ovvjament ħajkun hemm il-best in class għax inti tirbaħ gold minn 90% il fuq, inti ġab 92, jien ġib 95, ħadd il-best in class. Inti tikkompeti għal livell tiegħek, ġieli morna u ħadna merit aħna. Merit kemm tgħaddi bleżat 55 ngħidu aħna 55%. Jew ġieli ma tieħu xejn. Qed tifhem letteralment ma ħaqx il-livell. Laqas 55%. Imma meta tħares lura x'kienu l-affarijiet li kienu qed iwaqfukom milli tieħdu aħjar minn merit? Le, x'ma kontux tafu? Għax ma konniex qatt tikkompetina barra li jiġri huma jkunu avvanzati, ġifieri f'dak is-sens li l-Ċina bħal moda, ġifieri inti tiżommru ħafna ġurnata għax dejjem affarijiet jinbidlu dal-livell. Issa meta inti taqta' eżempju inti li tmur tikkompeti darba fis-sena mhux biżejjed. Għax f'sena jbidlulek l-affarijiet. Aħna dik qed waħda mid-drobex għax ma kienx ikollna flus. Aħna biex nkonna nikkompetu, għas-sponsor ma tissib toħroġ il-flus minn butek. Ġifieri konna mmorru kompetu darba fis-sena, fimt għax żgħar aħna. F'sena jinbidlu l-affarijiet, inti tmur dejjem jisek you have to catch up. Mela tlaqna?